kienet laqa damet madwar u nofsu li matula ġew diskussa diversi proposti imresqa mill-imsihba soċiali. soċjali. U għan jinsab informat li lejn tmiema il-laqa kienet imqanqla tant l-instema nuqqas bejn dawk prezenti. Il-Ministru Tonio Fenek għal li il-Gvern biħsibu jiprezenta l-Budget lejn nofs novembru għara diversi laqa toħra ta' konsultazzjoni. Laqa ta' l-MCST diskussjoni dwar diversi proposti illi kienem ta' l-MCST. u diskussjoni ġenerali war dawn il-proposti. Data tal-budget? Sissa għadha ma tħabriċ, ġviri għadna għedin naħdmu, pro dejem il-mira taħna jedem dwar nofs novembru. Il-laqa tal-ġimma għara nofsinar kienet wahda formali li matula ġawu prezentat il-proposti u saru xie punti ta' kjarifika. Nġabru il-proposti ta' kolħat u ġiħu sarri diskussjoni ġenerali jekċa tritt iċċara jiklarifika xie punti min dak li kienem Għafna proposti illi kienu jaqblu, ġifiri, kemm minnaħata tal employers kemm minnaħata l-unions, kien kienem ċertu konverġenza fuq għafna ffajrit importanti. Fasikament, l-lum il-ministru ta' outline, tal proposti kolla li saru misħab soċiali għal-budget ġifiri. Mbistassi del-tendit il-silla uħra, juħon kena daw uħra biex unbħad nibdow nitluq ta' fiddet tal, unibdow nibdaw nkunna fuq baj u uħur il ta' minn dawk il-proposti. One news jinsab informatu koll li jillaqa li jmiss tal pre-budget ser tkun l-aktar wahda taħra. E kif il-gvern jiddaċidi li ma proposti se jaċċetta u dawk li se jkunet jirrefjuta.